Merħba tfal! Kif intom? Jien Miss Grace mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu bi storja oħra mill-isbaħ għalikom. Speċjalment għalikom. Ċetta Tagħmel Ħbieb Ġodda. U min idi ċetta? Tridu niskopru min ċetta. Ejja naraw min ċetta u nibdu naqraw din l-istorja vera ħelwa. Kitba ta' Marika Vella Montebello u Charmaine Bartolo, disinji ta' Elaine Camilleri. U l-ktib miġjub mill Merlin Library kif ukoll ma' l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu. Din hija storja dwar l-inklużjoni ta' persuni differenti. Fis-soċjetà kulħadd għandu x'joffri u bekk għandna ngħinu lil xulxin biex niżviluppaw il-ħiliet meħtieġa. Inklużjoni kelma naqra tqila forsi, imma hi kelma li tfisser ħafna. Ninkludu lil kulħadd, nagħtu attenzjoni lil kulħadd u ngħixu lkoll bħal aħwa u tara kemm tkunu kuntenti meta tagħmlu l-ġid. Ma nwarbu lil ħadd. Mela, tfal, kulħadd għandu ħiliet differenti u veru. U meta nħaltu daw il-ħiliet differenti flimkien, joħorġu leġubijiet. Mela tfal, ejja naraw din l-istorja xi tgħid. Fil-ġungla tas-Sahara bil-Inda, is-Sahara bil-Inda, kien hemm ħafna annimali, ħafna tfal, kull tip ta' annimali. Fosthom kien hemm Zaqqinu is-serb u Pinu ix-xadin. Zaqqinu s-serb u Pinu ix-xadin. Dawn iż-żewġ annimali kienu saru ħbieb tal-qalb. Min mindu kienu għenu lil xulxin, kemm għamlu ħaġa sabiħa u veru. Flimkien ma' annimali oħra, Zaqqinu u Pinu kienu jqattu ħafna ħin jilabu u jiġru fil-ġungla flimkien. Trid li nabu noli, qed jgħid Pinu lil Zaqqinu. U hawnhekk l-annimali kollha flimkien jilabu għavolja differenti, kulħadd jitħallat. Mela darba waħda Zaqqinu u Pinu kienu qegħdin jilabu noli. Tafu x'inhi l-logħba noli u veru tfal? Tafu? Ħanejdilkom naqra jien malaj fil-qasir. Imorru jiġru tfal, jistaħbew u jkun hemm wieħed li jmur, ifittex u jaqbadhom. Din hija logħba tradizzjonali u veru tfal. Il-Maltin iħobbu jilabuha tfal iż-żgħar. U anke l-kbar għax jiena nħobb nilagħba meta noħroġ xi ġurnata fil-kampanja. Pinu kien mistoħbi f'siġra meta ra ċerva. ċerva waħedha tipprova tixrob l-ilma minn qadira. Din l-qadira kienet b'ħofra fonda u ċ-ċerva bdiet tagħmel l-almu tagħha bit tipprova biex tinżel tixrob minnha. Imma ċ-ċerva bdiet tibża. Għaliex? Tgħid għaliex tfal? U hawnhekk naraw iċ-ċerva tipprova tixrob l-ilma filwaqt li Pinu ix-xadin qed jara. U josserva jara x'inhi tagħmel. Ħankomplu l-istorja u niskopru l-affarijiet sbieħ li fiha din l-istorja. Hekk kif Pinu ix-xadin ra iċ-ċerva titħabad biex tixrob, minnu fih niżel mis-siġra xi ħlew u mar ifittex lil Zaqqinu għall-għajnuna. Xi ħadd kien hemm fil-viċin. U hawnhekk naraw il-bufula sewda faħma. Di kienet tkun taf kollox x'jiġri madwarha. Taf l-aħbarijiet kollha tfal. Naf għal min qegħdin tgħidu, tuġa kienet taf x'inhu ma jgħidu u għal min kienu qegħdin jgħidu. U din hija faħma. Il-bufula tip ta' sfur. Waqt li kienu sejrin lejn iċ-ċerva iltaqgħu ma' faħma. Faħma kienet bufula sewda li kienet ittir mal-ġungla kollha u tosserva kull ma jkun qed jiġri madwarha qedtilkom jien tfal. I informatom li ċ-ċerva kien jisimha Ċetta. Għaltilhom ukoll li Ċetta kienet tgħix f'parti oħra tal-ġungla u li għal xi raġuni jew oħra
kienet spiċċat hemmhekk waħida. U hawnhekk għandna il-bufula faħma tirrakkonta lil Pinu u l-Żaqqinu min kienet ċetta, iċ-ċerva. U xi ġrala wkoll kienet taf kollox fuqha. Żaqqinu u Pinu marru ħdejn ċetta ċerva. Huma offrowla boqqa ilma x'tixrob, bela ilma sew vera. ċetta irringrazzjathom ħafna. Huma stidnuha tilab magħhom. Għall-ewwel ċetta bdiet tistħi. Imma ma kienitx xejn soda fuq saqajja. Għalhekk bdiet tistħi ma kienitx. Wara ftit staqarret li kellha siq iqsar mill-oħrajn u għalhekk ħafna drabi kienet taqa' waqt li tkun qed tilab. Għaltilhom ukoll li kienet telqet minn fejn kienet tgħix minħabba li l-annimali l-oħra kienu dejjem iħalluha waħedha. U le, mhux sew, veru tfal. Jitqu biha wkoll, tfal. U jgħajruha. Mela dawn kienu jwarbuha, veru. Mhux sew. Bidmuh f'għajnejha għaltilhom li tant kienet imdejqa li ma filħitx tista' porti aktar u kellha titlaq ukoll minn dara. X'disgrazzja ja ħasra. Warbuha tfal. U mhux talli warbuha, talli għajruha. Kemm għamlu ħażin min għamel hekk. Żaqqinu u Pinu jiddispjaċihom ħafna għal ċetta. Anka jien iddispjaċini? Intom iddispjaċikom tfal? Naf fiċ-ċert li iddispjaċikom? Għax aħna ma nagħmlux hekk hux veru ninkludu lil kulħadd, ngħinu lil kulħadd. Huma wedwa li ser jagħmlu minn kollox biex jgħinuha u li se joħduha għand is-Sahara Belinda. Kemm ħajamlu xi ħaġa sew. Belinda kienet l-istess Sahara li għenet lil Żaqqinu jiekol tajjeb biex isir serb b'saħħtu u lil Pinu biex isir xadin nadif għax ikun iżomm ruħu maħmudx. U hawnhekk għandna lil Pinu jinħasel waħda sew bl-ixkupilja. U hawnhekk għandna ukoll l-ambjent fejn hemm il-kastell tas-Sahara Belinda. U hawnhekk ukoll għandna tfal. Mela, l-annimali reħħula lejn il-kastell tas-Sahara Belinda. Hekk kif waslu Belinda laqathom. L-għodwa tajba x'ġabkom law fetħet it-tieqa u laqathom. U staqsithom għaliex kienu marru iżuruha. Huma, jiġifieri Żaqqinu u Pinu, laqgħuha ma' ċetta ċerva u talbuha tagħtiha xi pariri. Is-Sahara Belinda ordnatilhom imorru iġibu ftit skuk irqaq u wieħed oħxon. Huma qbdewha. Għajnejhom magħluqa ma qagħdux joqgħdu jsaqsu. Qbdewha telqu u marru jġibu dak li talbithom. Hekk kif ġew lura bit-skuk Belinda, minnu fih xejret il-bakketta maġika tagħha lejn it-skuk. Abrakatabra! U t-skuk inbidlu f'rota. Is-Sahara rabtet ir-rota ma' siq ċetta u għalmita kif għandha timxi biha. ċetta mill-ewwel bdiet timxi tajjeb, saħansitra taġġel ukoll. U hawnhekk għandna is-Sahara Belinda u hawnhekk għandna l-ċetta bir-rota marbuta ma' saqajja li ħatejna tkun indipendenti tagħmel ix-xogħol waħida u ma tkunx imdejqa wkoll hux veru tfal. Xi ħlew ċetta għenet lil
Zaqqinu u Pinu iżejnu r-rota b'ħafna wera u fjuri sbieħ. Ġifieri di wkoll ċetta tant aċċettata r-rota. Ma saqajja li mbagħad Pinu u Zaqqinu bdew jagħmlula l-fjuri mad-dawra tagħha hekk biex tiġi sabiħa. Kemm ferħet ċetta x'inrat ir-rota imżejna, issa setet timxi u tiġri bħall-annimali l-oħrajn tal-ġungla. Tara kif sibna soluzzjoni għal problema li kellha ċetta u issa qiegħda titħallat u tiġi aċċettata wkoll. Bl-għajnuna tar-rota ċetta ċerva saret aktar indipendenti. U hekk għandu jkun, kulħadd jaċċetta lil kulħadd kif inhu. Zaqqinu, Pinu u ċetta irringrazzjaw minn qalbhom lis-saħħara Belinda. Solvitilhom il-problema, l-annimali marru ma' ċetta ifittxu l-familja tagħha. Kemm ferħu l-qraba taċ-ċerva ta' ċetta ġifieri meta naqdet lura magħhom meta sabet il-familja u mhux hekk. Kemm jien ferħana qalet ċetta issa li għandha r-rota u solvit ħafna mill-problemi tagħha. U mhux hekk biss, tħaltet mal-oħrajn għax bdiet tħossha imdejqa weħida. U hawnhekk għandna stampa mill-isbaħ tal-annimali tal-ġungla, kulħadd ferħan jifraħ b'ċetta. L-annimali l-oħra ħadu pjaċir jaraw lil ċetta tiġri u taqbeż ferħana. ċetta rringrazzjat lil Zaqqinu u lil Pinu għax issa setet tkompli bil-ħajja tagħha. Qatt ma għandek titħaq b'dawk li għandhom xi difett fiżiku tfal. Fil-ħajja kulħadd għandu x'joffri. Is-sodisfazzjon li tħoss meta tgħin lil xi ħadd huwa kbir wisq u x'vera meta tgħin xi ħadd tħoss verament ferħ f'qalbek għax tkun għamilt xi ħaġa sabiħa. Mela minflok inwarbu lil ħadd ieħor, ejjew naraw kif nistgħu ngħinu lil xulxin. Importanti ngħinu lil xulxin biex niżviluppaw il-ħiliet meħtieġa. Bħal ċetta iċ-ċerva kellha ħiliet oħra meta għamlula ir-rota u vera bdiet tagħmel affarijiet tal-eġubijiet li forsi qabel kienet tiddejjaq jew ma kienx taf tagħmilhom. Hekk kemm jista' jkun kulħadd jgħix ħajja indipendenti, jagħmel l-affarijiet tiegħu u waħdu u jieħu sehem mod sħiħ fis-soċjetà u mhux jitwarrab fil-ġenb ġo xi rokna u joqgħod jikbi lilu nnifsu. Naħseb kienet sabiħa din u ġveru din l-istorja tfal u fiha talima ħelwa li għandna ninkludu lil kulħadd u ngħixu lkoll bħall-aħwa. U hawnhekk naraw il-karattri tagħna flimkien ma' Belinda u l-bufula is-sewda faħma. Tfal, l-istorja spiċċat b'mod ħelu u ġveru u jiena ħadd pjaċir naqra din l-istorja għax fiha messaġġ sabiħ ħafna l-inklużjoni. Tfal, nixtieqkom tagħmlu xi attività. Forsi tiktbu kif intom tistgħu tgħinu lil ħaddieħor. Imqar 3 sentenzi, aħna nieħdu pjaċir bix-xogħol tagħkom u tibatuh b'mod elettroniku lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu. Min irid jista' jpinġi xi karattri wkoll u jgħidilna dwar daw il-karattri kif seta' għen lil ħaddieħor mingħajr ma nsemmu ismijiet u hekk aħna nieħdu gost bix-xogħol tagħkom. Grazzi, insellmilkom saħħa u ċaw tfal. Narawkom darb'oħra bi storja oħra mill-isbaħ iddedikata speċjalment għalikom. Saħħa tfal, insellmilkom.